Il-paga minima f'pajjiżna hija inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Paga ta' madwar 760 euro, Malta tikklassifika f'livell inqas mill-medja tal-paga minima nazzjonali fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn statistika tal-Eurostat. Il-medja ta' 22 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea hija ta' madwar 920 euro, ħafna iktar mis-760 euro li jirċievu dawk li jaqilgħu l-paga minima f'pajjiżna. F'paragun ma' pajjiżi li jinsabu fin-nofsinhar tal-Ewropa, il-ħaddiema Maltin għandhom paga minima inqas minn Spanja u Slovenja. Id-daqqa fil-pagi komplet tinħass fl-aħħar snin, anke minħabba l-fatt li l-Gvern imbarka fuq strateġija biex idaħħal f'Malta ma' 13,000 ħaddiem barrani kull sena. U din is-sena ġejjin 13,000 oħra. Dan fi kliem diversi unions u ekonomisti huwa naturali li jġib miegħu element ta' cheap labor li issa qed jinħassew f'pajjiżna. Id-daqqa fil-paga qed ikoll effett fuq il-livell ta' għajxin. Tans li anke l-barranin stess li fl-aħħar snin ġew Malta biex jaħdmu fis-settur tal-gaming qed jgħażlu li jitilqu minħabba li mhux ilaħqu bil-pagi. Jikkummenta Glenda Battista, persuna li ilu jaħdem 14-il sena fl-industrija tal-gaming u li din il-ġimgħa kien mistieden fil-programm Thank You. Ħabba r-renta tal-barranin qegħdin jiżdiedu r-renti sewwa. U ħafna diretturi ta' kumpaniji tal-gaming qegħdin huma stess jgħidu speċi din hija problema lina għax ħafna barranin ta' kwalità ma jridux jiġu Malta, speċi ma jirawx werti tal-jom jirrilokaw. Il-percentaġġ li tonfoq fir-renta ma jiġġustifikax il-ħliet tagħmel. Rent u cost of living, peress li tjolew it-tnejn li huma mhux qed jarawha werti tal-jom li jiġu jaħdmu hawn Malta. Qabel 10 years ago iva, għax kienet id-differenza kienet kbira u kienet tajba l-jom, favorihom. Imissa jisom ma tantx għandhom dak il-vantaġġ anymore li jiġu hawn Malta. U jagħmlu hekk, anzi, hemm ħafna barranin ukoll qed jerġgħu morru lura ħabba dil-ħaġa xi trawha wisqol. Apparti l-kirjiet, l-għoli tal-ħajja qed ikun l-akbar fattur li jwassal biex il-paga tittikel malajr. U anke nies li huma l fuq sew mill-paga minima, lanqas huma huma jlaħqu sal-aħħar tax-xahar.